How the mighty have fallen. Liverpool Football Club wieħed, Manchester City 4. Ħbib tiegħi, speċjalment intom li kontu qed tissegwu din il-logħba, għadkom kemm rajtu mhux biss il-klassi tal-Manchester City, imma diżintegrazzjoni totali tat-tim tal-Liverpool. L-lum letteralment is-City baqawhom. Mhux kelma oħra, baqawhom. U fuq kollox kixfulhom id-difetti u l-problemi kollha li l-injuries ta' Van Dijk, Matip u Gomez ikkawżaw lill-Liverpool. U kkawżaw ukoll lill-Liverpool ġenerali wkoll it-telf ta' dan il-kampjonat. Onestament, kont qed nara l-logħba ma' xi ħbib tiegħi llum u bejn li konna qed nieħdu xi ħaġa, bejn li konna nitkellmu bdejt ngħidilhom qatt ma stennejt li ħanara l-Liverpool daqshekk fil-sitwazzjoni mwera li qegħdin. Mingħajr ma ninsew il-pudini kolossali li jagħmel Ellison illum. Naħseb Ellison jew ra l-video ta' Handanovic tal-ġimgħa l-oħra ta' Inter Juve għaliex mhux Ellison biss anke d-difiża jew min kien qed suppost qed jiddefendi tal-Liverpool għax il-frejjeċ li rajna llum kienu xi ħaġa kolossali u inkredibbli. Mingħajr ma ninsew il-fatt li l-Liverpool tilfu t-tielet logħba konsekuttiva f'darhom għax daw rajnihom jitilfu mal-Burnley, rajnihom jitilfu mal-Brighton u rajnihom jitilfu llum. Ħanejdu hekk. Għadni naqra ħanuża l-kelma maħsud għax ħbib tiegħi li forsi żommu mal-Liverpool qed taraw tal-video. Verament ma kontx qed nistenna li se nara lis-City jumiljakom b'dan mod. U bħala bniedem li għandi stima kbira lejn il-klabb tagħkom, nħossni iddiżappuntat u delus f'dak li rajt illum għax naf li l-Liverpool huma ħafna aħjar minn hekk. Imma il-mod kif kixfulkom id-difetti illum is-City kienet xi ħaġa inkredibbli, bil-ħaq. Is-supporters tal-United li qed jifirħu għax il-Liverpool qalgħu damdin ma tantx għandhom xi jgħidu, Valdieri għaliex number 1 il-bieraħ tliftu logħba minn taħt ħalqkom li kellkom tirbħu. U t-tieni ħaġa issa s-City ħarbu 5 punti vantaġġ. Magħhom trid iżid il-logħba nieqsa illi għandhom jidher li Minister Żbalet kontra l-Aston Villa, jiġifieri għamilha jirbħu ħajtilgħu 8 punti fuq kulħadd, meta qegħdin fi frar diġà ma tistakka bis-sali li għandhom. U wara llum niddubita jekk hemm il-darba, anzi mhux ħanajt niddubita jistgħu jaqbdu jtuhom il-lik is-City għaliex minix qed nara iżjed minn hekk u qed nara b'da tim fl-Ingilterra li jista' joħodulhom sakemm ma jagħmlux blip inkredibbli s-City jew iweġġawlhom xi ġiex players bħalma ġara lill-Liverpool. Però emmnuni illum ma stennejtx li ħanara d-damdima u dil-umiljazzjoni illi laqtu l-Skawsers għax kienet xi ħaġa inkredibbli. Ovvjament Klopp ma jista' jagħmel xejn fuq il-biċċa tax-xogħol anki minħabba l-fatt illi l-isfortuna daret kontrih bl-ikraħ bil-injuries li għandu fuq wara, imma dawk l-iżballi jirdu jaraw se jagħmlu għax. U plejer oħra qed jiġini frasi li naħseb
it-telfa tiegħu minħabba wkoll injury affettwatom kien Diogo Jota li kien qed jiskura b'konsistenza iżda mbagħad weġġa'. Nagħlaq dan il-video qasir però b'kumment li rajt fuq diversi siti Ingliżi u li nixtieq ngħaddih speċjalment intom is-supporters tal-Liverpool u nixtieq nisma' minn għandkom ukoll għalfejn le. Jista' jkun illi l-inklużjoni ta' Thiago Alcantara f'nofs il-ground li s'issa ma tantx rajtu effettiv jien onestament. Għamlet iżjed deni milli ġejt fil-kamp tal-Liverpool lilin mill-injuries u l-frejjeċ u l-pudini illi hemm fid-difiża. Nixtieq nisma' naqra fuq għad il-biċċa tax-xogħol minn għandkom. Fil-free li tajdu li ftit l-opinjoni tagħkom fuqha biss f'dan l-istadju il-lik insewħ, araw li tfittxu tissettiljaw ħbib tiegħi tal-Liverpool dak il-post mal-ewwel erba' fiċ-Champions League għax laqqas dak mhu sejfe. Hemm il-Leicester, hemm it-Tottenham, hemm l-istess United, iċ-Chelsea ma tistax tarmihom u xi sorpriża West Ham Aston Villa fl-istaġun tal-Covid fejn il-bibin tal-grounds huwa magħluqin ma tistax ma tikkonsidrawx dan l-istadju. U b'dan il-ħsieb naqaf hawnhekk inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed video logs ta' din ix-xorta kif ukoll għal programm l-intervista li se jsir nhar il-ħamis li ġej, kun nhar ta' ħamis fit-8, nhar il-ħamis li ġej se nitkellmu fuq il-UEFA Champions League. Klik. Like ukoll fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' Facebook Antonello Sports Blog kif ukoll fuq is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com fejn isu madwar nofsi oħra l qudiem ser jibdew ħerġin l-aġġornamenti fuq il-kampjonati lokali, il-kampjonat BOV Premier, il-kampjonat Challenge League u żewġ kampjonati tan National Amateur League illi kellna appuntu matul dan it-tmiem il-ġimgħa nagħlaq parentesi żgħira prosedu grazzi lit-tim tal-ħibs illum ħarġu rebħa tajba ħafna kontra Valletta imma fuq dik forsi nitkellmu fuq video blog ieħor. Tinsewx ukoll tillajkjaw il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għadha jkollna l-Grand Prix tal-Ungerija mill-kampjonat prinċipali flimkien miegħi u ma' Efram Tabonel ħankunu żewġ kummentaturi u s-sit ejjabet.com għal dawk li huma l-aqwa kwoti fuq futbol lokali u internazzjonali b'mod responsabbli. Kif testu minn dan kollu, għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba ħbib u Scousers jiddispjaċini u jekk forsi ma serġobkom dan il-klim tridu tammettu wkoll illi qegħdin tħabtuha ma' bniedem illi jgħidha kif iħossa issa tista' taqbel miegħi u tista' ma taqbilx miegħi.